Sa 3 ġimgħat oħra vetturi li jeħtieġu javviċinaw il-Forti Sant'Angelo fil-Birgu mistennija jkunu jistgħu jagħmlu dan minn fuq pont ġdid. F'Ġunju tas-sena l-oħra il-pont li kien hemm ingħalaq għal vetturi wara li parti minnu ġarfet. Dak il-pont kien mibni mis-servizzi Ingliżi u diżinjat għal pis ferm anqas milli kien qed jerfa' bil-vetturi li kienu qegħdin jgħaddu minn fuqu fl-aħħar snin. Apparti hekk, iż-żmien kien għamel bih tant li kellu għat-taħsarat. Ma li ttieħdet id-deċiżjoni li l-pont jingħalaq għal vetturi, Infrastructure Malta ddeċidiet li tħottu u minflok pont wieħed tidħol għal proġett biex jinbnew 2 pontijiet ġodda, wieħed għal vetturi u l-ieħor għan-nies. Il-perit Janice Borch, kap tat-taqsima marittima tal-Aġenzija, qalet li d-deċiżjoni ttieħdet biex tiżdied is-sigurtà għan-nies bil-mixi li jinfirdu mill-vetturi. Konna ddeċidejna peress li qabel kien hemm pont wieħed illi ma kienx wiesa ħafna u minnu kienu jgħaddu kemm il-vetturi kif ukoll in-nies bir-riġel, da ovvjament kien issue kien hemm issues ta' safety u kienet ġiet deċiżjoni li qed nesma' issa la ħankun qegħdin nagħmlu disejn ġdid u jkun tajjeb illi noffru passaġġ separat għan-nies li jkunu mexin. Għalhekk għandna bridge li qed jintuża esklusivament b'mod pedonali u l-bridge ieħor li qiegħed jinbena bħalissa ħajkun għall-użu tal-vetturi. Għal pont li minn fuq se jgħaddu l-vetturi diġà tpoġġa f'postu l-qafas li huwa ffurmat minn 4 travi ta' 6 tunnellati u nofs il-wieħed. Ix-xogħol kollu stmat li se jiswa madwar 3 miljun euro. Il-perit Janice Borch qalet li x-xogħol mistenni jkun lest sa tmiem dan ix-xahar.